L-Aġenzija tal-Gvern Infrastruttura Malta investigat it-tiġrif tal-ħajt li jwieżen il-parti ta' fuq tat-tela tas-Saqqajja fir-Rabat li ġie kkawżat mill-maltemp li ħakem il-Gżejjer Maltin l-erba' illi għadda. Il-perit Anton Zamid spjega xi ħsarat instabu wara investigazzjoni mill-periti u t-tekniċi tal-Aġenzija. Kellna kwistjoni fejn ilma tax-xita distabilizza t-triq. It-triq hawnhekk hija mibnija għal diversi snin magħmula fuq terrejn illi huwa tafal, naħatu għandna ħafna terrejn li huwa instabbli, u kellna bażikament fallout vojt li qed jinħoloq taħt it-triq u li eventwalment sfronda parti minn ħajt u spiċċa lil ġol wiet ta' taħtna. Issa din il-parti tat-triq li twassal għal triq Nikola Sawra u triq George Borch Olivier se tingħalaq għaż-żmien li ġej. Li ħanamlu huwa ħanamlu intervent fejn ser insibu il-vojt eżatt fejn qiegħed, nidentifikaw l-ilma li qed ġej minn fejn hu ġej, nilqgħu l-ilma u apparti jekk ħanibnu struttura iktar b'saħħitha biex nistabilizzaw it-triq. Sewwieqa li jiffrekkwentaw l-inħawi se jkunu mitluba jsegwu rotot alternattivi għall-inħawi, iżda l-aċċess għall-imdina u l-qalba tar-Rabat se jibqa' miftuħ. Il-Ministru Ian Borger ringrazzja l-periti u t-tekniċi kollha illi se jkunu qed jaħdmu fuq dan l-intervent ta' emerġenza. Ħajaħdmu lejl u nhar sabiex din l-arterja importanti għar-rabtin u d-dingling tiġi rrimedjata mill-aktar fis possibbli wieħed isegwi id-direzzjonijiet tal-uffiċjali ta' Transport Malta sa dan it-tant sabiex niżguraw li ma jkunx hawn konġestjoni u kulħadd iżomm aċċessibilità sabiex jasal fid-destinazzjoni tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.